Ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF jgħid li bejn din is-sena u l-2015 mistenni jkun hemm tkabbir fil-prodott gross domestiku reali u dan mistenni jkun aħjar mill-medja taż-żona euro. Dan it-titjib fl-ekonomija huwa dovut għall-irkupru tal-konsum kif ukoll għall-istabilità fl-attività ekonomika u nuqqas ta' inċertezza fil-politika ekonomika filwaqt li mistenni tiżdied l-importazzjoni b'dan kollu il-bilanċ fil-produzzjoni jibqa' pożittiv. Dan ir-rapport huwa pożittiv għal diversi raġunijiet. Huwa importanti għaliex ikompli jġib ukoll fix-xejn ċertu paraguni li saru minn xi bnadi bejn is-sistema bankarja li hemm f'Ċipru u l-sistema bankarja Maltija. Mill-aspett ekonomiku huwa importanti partikolarment għaliex jikkonferma u jirrikonoxxi il-ħidma u l-viżjoni ekonomika dan il-gvern biex ikollna ekonomija diversifikata fejn kull qasam li jista' jagħti l-kontribut fit-tkabbir ekonomiku jingħata l-importanza u l-assistenza neċessarja mingħajr ma nkunu dipendenti fuq l-ebda settur. Rapport jgħid ukoll li Malta tibqa' esposta għal riskju ta' tnaqqis fil-kummerċ minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li qed jiffaċċjaw sfidi finanzjarji u għalhekk fadal ħafna xi jsir biex nassiguraw tkabbir ekonomiku sostenibbli li jilħaq lil kulħadd u li joħloq impjiegi ta' kwalità. Ir-rapport iwissi wkoll dwar sfidi li Malta trid tindirizza fost dawn jissemma ristrutturar fl-Air Malta u l-Ene Malta, id-dejn pubbliku u r-riformi fil-pensjonijiet. Minkejja li s-sistema bankarja f'Malta hija b'saħħitha, l-IMF osserva li tkabbir ekonomiku kalma s-sena li għaddiet, il-pożizzjoni fiskali marret għall-ar u l-livell ta' dejn pubbliku huwa għoli. Ir-rapport jinnota li r-rata tal-qatt baqgħet fost l-inqas minkejja li s-sena li għaddiet kien hemm żieda fin-nies bla xogħol. Qegħdin jgħidu li l-settur bankarju tagħna huwa sod u m'għandux għalfejn jixxebbaħ ma' pajjiż bħalma huwa Ċipru u dan fuq ħafna kriterji li jsemmu huma li daħlu fil-fond fuqhom. It-tieni nett qegħdin jgħidu wkoll qed jarfu illi l-deficit qabeż 3% inħabba raġunijiet marbutin mal-kampanja elettorali, ġifieri l-gvern nefaq ħafna flus iktar milli kellu u daħħal inqas u dan se jkollu impatt fuq is-sena li qegħdin fiha. U fl-opinjoni tagħhom iridu noqogħdu attenti jekk biex nibqgħu taħt il-3%. Jarfu wkoll illi u bi pjaċir illi il-gvern issa għandu pjan tal-enerġija fejn ma jibqax jiddependi kompletament fuq iż-żejt da biex ikollna l-kompetitività u ma jibqax ikollna kontijiet għoljin l-ogħla li għandna fl-Unjoni Ewropea. Madankollu mistenni li Malta jibqa' jkollha tkabbir kemm xejn aħjar minn dik taż-żona euro. L-IMF tgħid li Malta għandha tħares lejn l-istabilità finanzjarja bħala priorità u tibbilanċja l-baġit tagħha. Barra minn hekk ħeġġet lill-Gvern Malti biex jieħu l-miżuri ħalli d-deficit jerġa' jinżel taħt it-3%. Ir-rapport tal-IMF jikkonferma li bil-politika ta' gvern ġdid qed terġa' tinkiseb iċ-ċertezza fl-ekonomija u l-konfidenza fl-investiment u l-attività kummerċjali u dan ikompli jġib fix-xejn dak li kien jgħid il-kap nazzjonalista Simon Busuttil sa ftit xhur ilu li bil-Partit Laburista fil-Gvern il-pajjiż ikollu jirrikorri għal bailout.